Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom u fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Uti ejjew preparaw rwieħna għal din l-Ewkaristija flimkien. Illum il-Knisja tiċċelebra t-tifkira ta' Santa Monika, Santu Wistin. Santa Monika li ma kellix żwieġ faċli, imma bl-imħabba u bis-sabar tagħha twassal biex ir-raġel tagħha jikkonverti u jagħmel mewta tajba. U allura llum nitolbu għal dawk il-miżewġin kollha li għaddejjin minn żmien diffiċli. Ovvjament komplet trabbi u tieħu ħsieb lill-ulieda tliet ulied bħala armla. U allura llum insellmu lir-Romol kollha, speċjalment dawk li jormlu feta żgħira, biex il-mulej jieħu ħsiebkom u jgħinkom din il-ħidma biex tkompli tieħdu ħsieb lill-uliedkom kif għamlet Santa Monika. U ovvjament mit-tlet tfal tagħha għandna lil Santu Wistin li ħall-ewwel kien naqra mfixkel fl-għażliet tiegħu spiritwali u reliġjużi, il-ħajja kif kien ta' żagħżugħ kien naqra imqareb fuq tiegħu sew, illi kien naqra tankwiet ukoll għal Santa Monika. Allura llum nitolbu anki għal ġenituri illi qegħdin jieħdu ħsieb lil uliedhom u għaddejjin forsi minn żmien diffiċli għaliex uliedhom mhumiex qegħdin jagħmlu għażliet skont it-twemmin jew għażliet tajbin fil-ħajja tagħhom jew għaddejjin minn żmien diffiċli. Għandna ħafna nies illi qegħdin ibatu u jsofru fi skiet u tajjeb li nitolbu għal dawn il-persuni f'din il-qudiesa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena għdibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla faraġ tal-imniktin inti kollok ħnina il-qajt id-dmuħ ta' Santa Monika li xerdet bil-qalb għal konverżjoni ta' bina Santu Wistin. Għat-talb tagħhom it-tnejn għatina li aħna nibku ħtijietna biex naqilgħu il-grazzja u l-maħfra tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Bidu tal-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Pawlu li Alla ried isejħulu biex ikun apostlu ta' Kristu Ġesu u sosteni ħuna lill-Knisja ta' Alla li qiegħda f'Korintu, lil dawk li tqazzu fi Kristu Ġesu imsejħa biex ikunu qaddisin flimkien ma' dawk kollha li f'kull pajjiż isejħu l-isem ta' Ġesu Kristu, is-Sid tagħkom u tagħna, grazzja u sliem mingħand Alla missierna u l-mulej Ġesu Kristu. Jiena niżiħajr dejjem lil Alla tiegħi minħabba fikom għal grazzja li Alla tagħkom lilkom fi Kristu Ġesu. Fih intom stanejtu f'kollox, f'kull kelma, f'kull erf, daqskemm ix-xhieda ta' Kristu kienet imwettqa fikom. Għalhekk m'intom nieqsa minn ebda don, intom u tistennew id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu. Huwa hu li jwettaqkom sal-aħħar biex tkunu blaħtija fil-jum ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla jżomm kelmtu, minnu kontum sejħin biex tidħlu fix-xirka ta' ibnu Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Imbirek ismek għal dejjem ta' dejjem, mulej. Imbirek ismek għal dejjem ta' dejjem, mulej. Kuljum irrid imbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej ta' min ifaħru bil-bosta, bla tarf il-kobor tiegħu. Flimkien, imbirek ismek għal dejjem ta' dejjem, mulej. Nisel lil nisel isebbaħ emilek u s-seta tiegħek ixandru. Il-ġmiel u l-kobor ta' sebħ tiegħek iħabbru u fuq l-ġubijiet tiegħek jitħattu. Flimkien, imbirek ismek għal dejjem ta' dejjem, mulej. Il-qawwa tal-emejjel tiegħek tal-biża jixandru u jien fuq l-emejjel kbar tiegħek nitħaddet. It-tjubija tiegħek bla qis ifakru, jajtu bil-ferħ minħabba il-ġustizzja tiegħek. Flimkien, Imbirek ismek għal dejjem ta' dejjem, mulej. Isru u kunu lesti, għax qatt ma tistgħu tobsru is-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Isru mela għax ma tafux il-jum li fih jiġi sidkom. Kunu għafu dan li kieku sit id-dar kellu jkun jaf fliema sara tal-lejl se jiġi l-ħalliel, kien jisar u ma jħallix min jinfidlu il-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Intom min tgħidu li hu il-qaddej fidil u għaqli. Minnu dak li s-sid iqiegħdu fuq niesu biex jagħtihom jieklu fil-ħin. Ħini dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jaqdi dmiru. Tassew ngħidilkom li jafdalu ġidu kollu fideħ. Iżda jekk dak il-qaddej ħażin jibda jgħid f'qalbu sidi jiddawwar ma jiġi u jaqbad isawwat lil sħabu l-oħra u jiekol u jixrob mas-sakranazzi, sid dak il-qaddej jasal f'jum li hu ma jkunx jistennieh. F'sija li fiha jieħdu Alla-rrieda u jagħmlu bċejjeċ u jagħtih il-kastik li ħaqhom in-nies ta' wiċċ bieħor. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż tas-snien. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu li għadna kemm smajna ipoġġilna il-motto tal-Scouts Be Prepared, kunu lesti, kunu ippreparati. Imma xi tfisser din li tkun preparat bħal meta inti miftijem li toħroġ ma' xi membri tal-familja jew ma' xi ħbieb u tlesti ġifieri tfisser illi inti tipprepara ruħek tilbes
u tkun bil-qeda qed tistenna l-ħin biex tiltaqa' ma' min miftiem u toħroġ. Tkun lest tfisser ġifieri bil-qeda tistenna. Il-Vanġelu tal-lum itina verżjoni differenti ta' xi ġifieri tkun lest. Tkun lest ġifieri li inti taqdi dmirek tajjeb. Li inti tkun qed tagħmel dak li hu mitlub minnek. U fil-fatt, il-Vanġelu stess jgħidilna ħini dak il-qaddej li sidu jiġi u jsib lill-persuna lill-bniedem jaqdi dmiru. U allura llum xtaqt li naqsam magħkom ftit ħidmiet, ftit azzjonijiet, ftit affarijiet li jiena u intom għandna nagħmlu biex inkunu preparati, biex inkunu lesti. Illi tipprepara lilek innifsek kontinwament din il-kontinwazzjoni fuq il-ħidma spiritwali fuq il-vjaġġ tal-fidi fil-ħajja tagħna. Mhux ġurnata iva u tnejn le, żmien iva u żmien le, għax inkella nkunu qegħdin nitilfu l-okkażjoni milli nibnu il-mixja spiritwali u nsaħħu l-fidi tagħna ġurnata b'ġurnata, esperjenza wara oħra. Inkella l-ħajja nisranija tagħna tkun bl-iskossi, daqqa iva u daqqa le. U hawnhekk irdu nieħdu ħsieb għax xi kultant tagħmel ftit progress u timxi l quddiem u tissaħħaħ fil-fidi u mbagħad titraskura xi ftit u terġa' tmur lura. U allura li inti tagħti l-impenn tiegħek li tkun lest u preparat, jiġifieri dan l-impenn kontinwu. Illi dan l-impenn irid ikun dejjem dak li Alla jixtieq minnek. U mhux li tagħmel ta' rasek u li tagħmel ir-regoli u l-affarijiet kif tixtieq int. Imma bit-talb kontinwu inti taraf dak li Alla jrid minnek fiċ-ċirkustanzi. Illum qegħdin nagħmlu t-tifkira ta' Santa Monika, jista' jkun illi l-mulej ikun qed jitlob minna xi ftit sagrifiċċji, xi ftit sabar, xi ftit imħabba iżjed, anki li tħobb meta inti ma tirċivijiex lura l-imħabba, biex persuni oħrajn jieħdu l-eżempju u jinbidlu. U allura li inti tkun lest u preparat hija din il-ħidma kontinwa. Illi pereżempju tkun kapaċi tiddeċiedi int fil-ħajja tiegħek milli tħalli lil ħadd ieħor jiddeċiedi għalik. U d-deċiżjonijiet tiegħek tagħmilhom f'dan l-ambjent ta' talb, skont ir-rieda tal-mulej u fil-ħin. Għax kultant l-għadu tagħna anki jipprova jitħaq bina billi jgħidlek u iva ibda minn għada, ibda mill-ġimgħa d-dieħla. U jom bat meta tikber ħudhom id-deċiżjonijiet importanti tal-ħajja. Imbidel, ikkonverti. U allura l-għadu tagħna jipprova jipposponi anke fil-ħin it-tajjeb li nista' nagħmel illum. Li inti tkun lest allura huwa li timita anki il-ħajja ta' dawn il-qaddisin. Illum Santa Monika min jaf kemm sofriet, min jaf kemm ħabbet bis-sabar u talbet għal żewġa biex jikkonverti u hekk ġara, inbidel u għamel mewta tajba. Min jaf kemm talbet għal bina Santu Wistin minħabba l-ħajja li kien għażel fil-bidu bħala żagħżugħ biex imbagħad wasal biex ikkonverta, sar saċerdot u huwa wieħed mill-għalliema l-kbar tal-Knisja tagħna ħafna fuq xiex naħsbu, fuq xiex nirriflettu. Santu Wistin illi nagħmlu l-festa tiegħu għada stess, it-tifkira tiegħu ġurnata wara dik ta' Ommu Santa Monika li qed niċċelebraw illum. Li tkun lest u preparat jiġifieri li inti xi kultant toħroġ ftit minn dik iż-żona comfort zone, minn dak il-kumdità tal-ħajja biex inti tgħin lil minu fil-bżonn, biex inti tilħaq lil dawk li għandhom bżonn l-għajnuna. Santa Monika ovvjament kienet waħda li wis probabbli hi wkoll kellha bżonn l-għajnuna bħala armla. Hi li ridet tieħu ħsieb it-tliet ulieda bħala armla u għalhekk illum mod speċjali qed insellmu qed nitolbu għar-Romol kollha biex il-mulej jieħu ħsiebkom
u jagħtikom dak kollu li għandkom bżonn, speċjalment dawk li għad għandhom xi tfal anki kbar jgħixu magħhom u għadhom jieħdu ħsieb allura lil uliedhom kif jistgħu. Li tkun lest ġifieri li timpenja ruħek anki bħala nisrani li nara jien fejn nista' nagħti forsi l-kontribut tiegħi f'xi għaqdiet jew fil-parroċċa jew f'xi volontarjat biex inkun verament aġit u qed nilħaq lil dawk li huma fil-bżonn. Li tkun lest ġifieri li tkun qed tgħix ġurnata b'ġurnata it-talim ta' Sidna Ġesu Kristu. B'hekk biss inkunu dixxipli tiegħu billi fil-prattika mhux bil-kliem biss. Inkunu qegħdin ngħixu dak li l-Vanġelu jissuġġerilna. Xi kultant jisfidana wkoll biex nagħmlu affarijiet forsi ikbar minna. Imma jekk il-mulej ikun iridna nagħmlu dik il-ħidma jagħtina d-doni u l-grazzi kollha li neħtieġu biex inkunu nistgħu nwettqu dan. Li tgħix id-tbatija b'rassenjazzjoni bħal mamlet anki Santa Monika. Li inti dik id-tbatija tħallijiex moħħrija kemm jekk kien hija tbatija minħabba ċirkustanzi tal-ħajja, kemm jekk kien hija tbatija minħabba mart, jew affarijiet li ġew bil-kontra u ma xtaqthomx f'ħajtek, offri dawk il-momenti ta' sagrifiċċju ta' tbatija biex ikunu offerta quddiem il-mulej. Dak tfisser li tkun ippreparat, mhux li toqgħod bil-qiegħda tistenna u ma tagħmel xejn, imma hija stennija tal-mulej attiva. Il-ħidma tagħna, is-sejħa tagħna ta' kuljum. Ejjew nkomplu dil-qudiesa nitolbu l-interċessjoni anke ta' Santa Monika biex inkunu insara dejjem aħjar quddiem il-mulej u quddiem il-bnedmin. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Ejjew issa flimkien inresqu it-talb tagħna. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek jew tibki għal dawk fost ulieda li tbedu mit-triq it-tajba, farraġhom u għejnhom jersqu għal konverżjoni nitolbu. Magħna nitolbuk mulej. Għal qalb dawk kollha li jinsabu mexxin fit-triq tad-dnub u tal-ħażen u reġġaħħom lura għall-verità u għas-sewwa nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Kattar u fawwar fina l-koll li mħabba l-xulxin u lejn kulħadd u għatina li ma noqsux li niftakru wkoll f'dawk ħutna l-aktar li jeħtieġu it-talb tagħna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ibad risq tajjeb fuq art twelidna biex qatt ma tonqos il-barka tiegħek fuqna u ngħixu dejjem flimkien fis-sliem u fil-għaqda nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tista' kollox inti farraġt lil Santa Monika għaliex qabel ma sejjaħtilha għal għandek tajta l-grazzja tara lil bina Santu Wistin fix-xirka tal-Imam Din fi Kristu. Farraġ lilna fil-hemm tagħna billi tbiet minna kull ma jnikkitna u jdejjaqna bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej lejn il-vittma li l-poplu tiegħek se joffrilek b'qima kbira fġieħ il-qaddejja tiegħek Santa Monika u għamel li dan is-sagrifiċċju jkun ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej.
niżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewa u xieraq tas-sew mulej mis-Sir Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemgħa tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li intagħtihom għall-merti tagħhom u ġieħ mogħti lill-istess doni tiegħek. Inti tallimna bl-eżempji ta' ħajjithom, tieqaf magħna bl-għajnuna tat-talb tagħhom u aħna imdawrin minn sħaba kbira ta' xhieda b'qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebt minsuġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli mal-ġemgħa kottrana tal-qaddisin intennu l-innu tat-tifħir tiegħek u ngħidu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs ratt il-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddu lek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-isfijiet Charles, Anton u Joe, mal-isfijiet kollha u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġ Imqazza Omma Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien u bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf, Mulej. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Inti mlejtna Mulej bid-doni qaddisa tiegħek fit-tifkira ta' Santa Monika, għamli bil-qawwa tagħhom nitnatfu minn ħtijietna u dejjem nitwettqu permezz tagħhom bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali.
Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ħlesejna u jqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti jomna għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa
u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqades ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, afrinna d-dubitna, palma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek.
Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrilna d-dubietna palma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma orina li inti omna għalik jisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrilna d-dubietna palma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna għalik jisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turfnati u li teva lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt natek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrilna d-nubietna palma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purkatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisa Omm Alla. biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispiriti ħżiena kollha li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Santa Monika, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe, arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.